Il-ħin, probabbilment waħda mill-ftit affarijiet ta' valur kbir illi kollha kemm aħna għandna l-istess minnu, 24 siegħa kuljum. Ġieli rrealizzajt li anke mexxejja ta' pajjiżi kbar isibu u jiddedikaw ħin għall-eżerċizzju. Tant għandu valur importanti għal saħħithom, għad-dera u għal personalità in ġenerali tagħhom. Forsi sa issa li kont qed taħseb illi m'għandek xin għall-exercise kien fil-verità għax ma kontx taħseb jew tobsor kemm għandu vantaġġ għalik. Ħansemmulek ftit mill-benefiċċji li forsi m'intix tesperjenza jew tgħix illum. U li jekk tibda ssib nofsija kollox, imqar darbtejn 3 fil-ġimgħa għandek tibda tħossom dal-waqt. L-uġieħu l-iskumdità tiegħek jistgħu jisparixxu. Tista' tħossok eħfef u l-livell ta' l-enerġija tiegħek jistgħu jolew. Il-burdata tiegħek tista' b'mod naturali ssir aktar pożittiva u ottimista. Possibilment tevita mart ħafif jew mart serju. Tista' taħseb u tipproċessa l-informazzjoni f'moħħok aktar malajr u aktar b'ċarezza. Forsi għaliex le, titjib id-dera u l-mod kif joqogħdulek il-ħwejjeġ. Il-konfidenza fik innifsek iżida għax tkun żammit il-kelma miegħek innifsek illi se tagħmel l-eżerċizzju. Mbagħad la darba tkun fid-drawwa illi teżerċita regolarment, tinsa ħafna midbatijiet ta' kwalità tal-ħajja inferjuri illi kont tgħix qabel. Jekk konvint jew konvinta bil-valur tal-exercise, se naqsmu ftit pariri matul dan il-programm kif se tagħmel l-aħjar użu mill-ħin tiegħek biex tiċċaqlaq u tiekol aħjar. Għana ma' s-servis ta' għenet xaqt ngħid grazzi u proset lil kull min kien wara l-moħħ illi 3 skejjer tal-gvern ħajibdew proġett pilota ta' 45 minutes kull jum exercise. U proset għax min jaf daw in-nies. Konnina ngħidu. Konnina ngħidu ħarġet jumej ilu u min jaf daw in-nies kemm għandhom irwiefen irdu jiġġieldu. Mela, ħanselli minn hawnhekk ippermettili lill-Ministru tal-Edukazzjoni u Sports għaliex forsi għalhekk. Hija xi ħaġa l-Onorevoli Clifton Greenham, ħabib ukoll antik tiegħi, illum qiegħed Ministru nsellim minn hawnhekk għax qed jagħmel xogħol siewa ħafna. Jekk xejn rajna li l-iskejjer reġgħu fetħu b'mod tajjeb biż-żewġ unions jaqblu anki wkoll ma' din is-sena skolastika. Kalla jrid inkompluha b'wiċċ il-ġid ukoll insellimlek Ministru. U m'għandix dubju. U nixtieq inselli wkoll ix-Shadow Minister tal-Partit Nazzjonalista illi wkoll jaħdem tant sew għalan ewlieni biex l-edukazzjoni u l-isforz pajjiżna ikunu mixjin fi triq it-tajba. Grazzi lilkom. Proset. U m'għandix dubju li daw in-nies huma min kienu huma min huma ħajsibu ħafna rwiefen. U għax issa dal-45 minutes minn fejn ħanikluhom ħanaqsulhom il-mezz? ħannaqsulhom il-fiżiks fil-fatt? Nibdew imma. Tajjeb, iġifieri. Meta tagħmel kambjament, dejjem ħassib naqgħar challenge. Ġifieri daw in-nies ngħidilhom li ħajsibu ħafna appoġġ ta' ħafna nies li għandhom ċertu sens komun għax fost l-oħrajn għal min anka forsi għadu mhux konvint. Preparajt punti. Waħda, preparajt punti żgħar ta' għalfejn huwa kruċjali l-eżerċizzju. Mela, ħadda nsemmi affarijiet żgħar jew kbar. L-uġieħ u l-iskumdità tiegħek jistgħu saħansitra jisparixxu. Jgħidulek ħafna nies, kelli ħafna jmal lemma jmalaw, literalment kont qisu sadit. Sadit. Iċċaqlaqtu għax kemm qed iħossni aħjar. Tista' tħossok eħfef u l-livelli tal-enerġija tiegħek jistgħu jolew. Qed nuża l-kelma jistgħu biex inkun naqra inżomm ir-rig, għax fil-verità nafu li kważi jolew ta' kulħadd daw l-enerġija. Imma insomma. Biex tkun iktar diplomatiku fuq l-istazzjoni. Kien li kiġo moħħok li inti meta tagħmel l-eżerċizzju jibdew joħorġu iktar. Sewwa torqod aħjar, ġifieri ħad tkun iktar mistrieħ, għandek iktar dopamine, iktar ferħan. Sempliċi. Possibilment tevita mart ħafif u jew mart serju. Nafu li anka ċertu viruses kif ikiddu lil minu obeżi u jew lil min ma jiċċaqlaqx ikiddu ħafna inqas lil minu healthy u minu normal weight. Kien hemm żmien, mhux se nqogħdu nsemmu li ma' żmien kien għax mhux sabiħ, illi ħafna mill-isptar kien ippakjat b'nies obeżi illi kienu milqutin minn virus partikolari. Madwar 70%. Parentesi żgħira biex iwasslu messaġġ anki dawk li huma underweight huwa ħażin. Grazzi. Thank you ħafna. Dik xi ħaġa ninsewa l-ewwel wieħed jien u dik tajb waslu l-messaġġ illi aħjar tkun overweight mhux obeżi, aħjar tkun overweight milli underweight. Aħjar naqra żaq żejda. Dan huwa messaġġ lil dawk li għaddejjin minn mument diffiċli u jibgħatu ħafna il-membri tal-familja jagħmlu kuraġġ, sibu linja gwida llum hawn post fejn tista' inti postijiet fejn tista' inti tirreferi
bħal postijiet dar kien għal saħtek xi ħaġa jekk nisjazba kompli. Hemm eating disorder specialist li għandu professjoni fuq. Tittiġilet biex titkellem hawn Karla. Di speċjalment għat-tfal u għalfejn naħseb illi hija mossa mill-aqwa dak li ħajsir. Tista' taħseb u tipproċessa l-informazzjoni f'moħħok aktar malajr u biktar ċarezza. Barra minn Malta, għaw Malta għaw it-tendenza, anzi għadda minn Malta, ħanna qaslu mill-futbol it-tifel għax ġejjin l-eżamijiet. Jien ngħidilhom ċertu. Bil-kontrarju, Xin il-kelma, ma nafx, ħanoqgħod lura. B'ċertu hekk. Isma', dak it-tifel għandu bżonn jiżvoga iktar minn qatt qabel għax dak l-eżamijiet l-istudju qed jikkawżalu aktar stress. Meta hu ħajjitrenja ħajorqod aħjar u aħna hija pruvata li meta torqod li tiftakar li tissejvja dak li studjajt. Meta torqod sew, tipproċessaħ tissejvjah. Mela dak huwa vantaġġ ieħor kbir. Forsi għaliex le ittejjeb id-dera u l-mod kif joqogħdulek il-ħwejjeġ jekk dawn huma ta' importanza għalik. Il-konfidenza. Sorry, ħawaqfek, hawn nies li anka ikun hemm ċertu okkażjonijiet li ma jmorrux minħabba fek. Għax ma jħossuhomx li huma jistgħu jisom jagħmlu jintaqgħu man-nies għax iħossuhom skondi, jgħidulek naf kollhom xi difett partikolari qed jaraw ħanka. Ma jmorrux il-baħar. Li iva. Minn taffet waħek ukoll. Taffet waħħażin ħafna. Literalment imbagħad jgħidlek li għal din imbagħad naqqaslek li tkun iktar social. U ċertu nies jidħlu ċertu depression ħabba dawn l-affarijiet. Social depression tipo li inti tħossok skomdu hekk, ġifieri exercise. Ekku, le, il-konfidenza fik innifsek iż-żida. Isma' għalfejn. Għax tkun żammejt il-kelma miegħek innifsek li se tagħmel l-eżerċizzju. Mela għax inti qed jiena għandi bżonn nagħmel l-eżerċizzju u għamiltu, hemmhekk inti qed temmen aktar lilek innifsek, qed iżżid is-self-confidence illi inti dak li tgħid qed tagħmlu. Ma day one. Ma day one, 100%. Eżatt. U imbagħad la darba tkun fid-drawwa li teżerċita ruħek regolarment, tinsa ħafna mid-batijiet ta' kwalità tal-ħajja inferjuri li kont tgħix qabel. Kemm insemmu anke waqt il-programm Karl, il-kwalità tal-ħajja, mhux kemm għandek flus il-bank, imma kif tgħix, kif tħossok, eċetera. Għax kull rispett u jinilta' anke ma' ħafna nies li huma sinjuruni, jgħidu li x'jiswa illi għandi l-flus il-bank u nibża li ma nistax ingawdihom. Nibża laqqas niflaħ insifer pereżempju għax ma ġiex passinejja, laqqas noqgħod fl-ajruplan. U dal-ħafna ħesil. Mela il-kwalità tal-ħajja mhix iddettata aktar m'għandi flus il-bank aħjar, l-iktar importanti huwa nista' ngawdihom dak il-flus il-bank għax jekk le. Igawduhom ta' warek. Daqsej